Wara li fil-jiem li għaddew sab l-appoġġ inkundizzjonat tal-Prim Ministru, issa ostingat għandu wkoll il-barka tas-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Pawlu Borċ Olivier. Minkejja li ostingat jissemma f'emails dwar laqat li kellu mal-aġent Malti tal-kumpanija Trafigura li tbiħħ iż-żejt lil-Lena Malta, Borċ Olivier jgħid li mhuwiex ġustifikabbli li l-Ministru Gatt jintalab jirriżenja. Qed jintalab jirriżenja fuq xi ħaġa illi ma kienx jaf. Allegazzjonijiet ta' korruzzjoni fl-Lena Malta ilhom isiru għal diversi snin. Mistoqsija parlamentari kienet tefeddaw fuq potenzjal ta' konflitt ta' interess minn Frank Sammut, il-persuna li allegatament irċeviet il-commissions fuq ix-xiri taż-żejt. U fl-2009 l-ex-president tal-Partit Nazzjonalista Frank Portelli tkellem pubblikament dwar allegazzjonijiet ta' korruzzjoni fl-Lena Malta. Iżda Pawlu Borċ Olivier qabeż l-ostingat anke meta mistoqsi dwar il-fatt li l-Ministru ma ddikjarax fl-assi parlamentari tiegħu li għandu kont fl-Iżvizzera kif inhu obbligat li jagħmel. Qed nitkellmu fuq responsabilità politika, qed nitkellmu ħafna fuq responsabilità politika. Fil-każ ta' Ostingat jissemma f'emails fejn qed jissemma x-xiri taż-żejt. Allura dan m'għandux jirriżenja u ħanpoġġu kollox f'kuntest. Fid-dawl tal-fatt li għandu kont fl-Iżvizzera li mhuwiex iddikjarat fl-assi tal-Parlament. Ġustifikabbli li ma jiddikjarax fl-assi tal-Parlament għandu jirriżenja fuq dawn li kontu minflok kontu tagħmlu hekk l-istess. Dwar il-kont tal-Iżvizzera naħseb illi saru dikjarazzjonijiet il-bieraħ dwar il-kontijiet tal-Iżvizzera saru dikjarazzjonijiet il-bieraħ, għamel ammissjoni Dr. Ostingat fejn qal illi hu jien qed ngħidlek illi x'ġara, ġifieri jien qed ngħidlek illi għamel l-ammissjoni hu stess illi għamel żball. Ostingat ma jridx jgħid jekk il-kont bankarju moħbi li għandu fl-Iżvizzera inkludihx fir-returns tal-income tax. Bankiera li tkellmu ma' News qalu l-kontijiet fl-Iżvizzera jinfetħu l-aktar minħabba s-segretezza u l-privatezza tagħhom imħarsa saħansitra mill-Kostituzzjoni Svizzera.